Il-kawża kienet infetħet fl-2021 minn grupp ta' konsumaturi appoġġjati mill-Għaqda Repubblika li kienet sostniet li l-kuntratt mal-Electrogas kien jikser id-drittijiet tal-konsumaturi u ma kienu sostnew li minħabba l-mod kif sar il-ftehim mal-Electrogas il-konsumaturi spiċċaw iħallsu aktar għall-elettriku billi kellhom iħallsu u għalhekk talbu li jiġu kumpensati għad-danni li allegaw li sofrew bil-ftehim. Fl-2023 il-Qorti Ċivili kienet irrifjutati li teżamina l-mertu tal-każ għax qalet li dawn il-konsumaturi kellhom rimedji oħra disponibbli. Dik id-deċiżjoni waslet għall-appell quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti Kostituzzjonali laqat l-appell tal-Istat tal-Animalta u tal-Arms u qalet li l-każ ma jaqax taħt il-ħarsien tal-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Il-Qorti Kostituzzjonali sostniet li t-tariffi tad-dawl huma stabbiliti bil-liġi u li mill-provi mresqa ma riżultax li dawn żdiedu wara l-ftehim tal-Electrogas. Qalet ukoll li l-aħħar bidla fit-tariffi tad-dawl saret fl-2014 u din waslet għal tnaqqis fil-prezzijiet tad-dawl. Żiedet tajt li wara ma kien hemm l-ebda żieda fit-tariffi għal konsumaturi Maltin. Il-Qorti tal-Appell sostniet li dawn il-konsumaturi għandhom biss pretensjoni għal parti mill-flus li ħallsu għal konsum tal-elettriku għax qegħdin jallegaw l-ftehim li sar bejn l-Animalta u l-Electrogas huwa avvizzjat bil-korruzzjoni. Dik biss pretensjoni u xejn aktar li trid tiġi provata qalu tliet imħallfin waqt li sostnew li lanqas ma jista' jingħad li għandhom xi aspettazzjoni leġittima għax kull m'għandhom hija tama li jingħataw raġun f'dak li qegħdin jallegaw u xejn aktar. Il-Qorti Kostituzzjonali nnotat li l-pretensjoni ta' dawn il-konsumaturi kienet ikkundizzjonata mill-bidunet għax il-korruzzjoni trid tirriżulta minn provi u għalhekk dik mhijiex materja determinata. Skont l-imħallfin kien xemm korruzzjoni jew le jiddependi mill-eżitu ta' proċeduri ġudizzjarji. Innotaw li waqt it-trattazzjoni l-avukat ta' dawn il-konsumaturi għamel enfasi fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li ma jirriżultax li wasal għal konklużjoni f'dak is-sens. Il-Qorti qalet li huwa veru li l-Awditur Ġenerali semma ċertu nuqqasijiet iżda sostnew li l-Awditur ma qalx li fil-fema tiegħu l-ftehim kien difettus minħabba korruzzjoni. Żied tajt li l-avukat tal-konsumaturi għamel ukoll referenza għall-inkjesta maġisterjali u proċeduri kriminali iżda sostniet li apparti li m'hemmx provi dwarhom il-qorti femet li m'hemmx sentenzi finali.